Wara kważi 10 snin inqsin mill-pubblikazzjonijiet, l-Istitut għall-Istudji Turistiċi nieda il-ġurnal Futuristic. Il-ġurnal se jkun ippubblikat darbtejn f'sena u se jisservi bħala pjattaforma biex jippromovi x-xogħol ta' riċerka akkademika u innovazzjoni li seħħ fl-Istitut. L-editur eżekuttiv tal-ġurnal Martin Debattista spjega illi dan se jkopri spettru sħiħ ta' artikli fuq l-industrija tat-turiżmu. U mhux biss l-arti kulinari. Qegħdin nippubblikaw mhux bl-istess stil illi jkunu journals akademiċi oħrajn, jiġifieri bi-stil fejn inti għandek ħafna test imma għandek ftit grafika, imma huwa bil-kulur fi ħafna grafika biex jappella wkoll għall-għajn. Il-Ministru għat-Turizmu Clayton Bartolo tenna li din l-inizjattiva hija riflessjoni ta' kif ir-riċerka u l-innovazzjoni se jkunu il-mutur wara l-ekonomija tal-pajjiż. Qegħdin naraw li qegħdin nollu l-livell tal-prodott ta' pajjiżna u hemmhekk nemmen li l-ITS se tkun qiegħda tilgħab rwol importanti ħafna sabiex b'hekk ikollna studenti u allura staff eventwali fil-qasam tat-turiżmu li jkunu tajbin ħafna biex it-turist li jiġi jkollu esperjenza ta' kwalità f'pajjiżna. Il-kap eżekuttiv tal-ITS Pierre Fenek u ċ-ċermen Karlo Mikallef ħabru li fil-ġimgħati li ġejjin se titnieda strateġija li tħaddan ir-riċerka u l-innovazzjoni bħalma jagħmel l-istess ktejjeb. Waħda mill-pillars ewlenin tal-istrateġija li ħankunu qed inħabru fil-ġimgħat li ġejjin hija r-riċerka u l-kreattività u l-innovazzjoni. Dan il-magazine li pubblikajna llum u li huwa available ukoll online hija l-culmination ta' dak kollu. Bħalissa fl-Istitut għaddejja riċerka biex jiġi determinat l-impatt tal-pandemija fuq l-industrija tat-turiżmu biex imbagħad tkun ippubblikata fil-ġurnal illi jmiss.